Ma jaqtaw xejn l-spekulazzjonijiet dwar min se jkun qiegħed ipoġġi bħala Speaker il-Prim Ministru Robert Abela Banġil Farrugia jibqa' juri x-xewqa li jkompli fl-irwol tiegħu bħala Speaker tal-Parlament. L-spekulazzjoni dwar din il-pożizzjoni kompli tikber wara li issa beda jissemma isem Michael Farrugia bħala persuna li jafi servi f'dan l-irwol. F'kummenti li Times of Malta dwar il-futur tiegħu Anġelu Farrugia konferma li huwa interessat li jkompli fl-irwol tiegħu bħala Speaker. Anġelu Farrugia kien ħatar fil-kariga fl-2013 xhur wara r-reżenja drammatika tiegħu minn deputat mexxej Laburista qabel elezzjoni ta' Marzu 2013 u jekk ikompli fit-tmexxija tal-Kamra tad-Deputati din tkun it-tielet leġislatura tiegħu. L-għażla ta' min jinnomina l-Speaker għal din il-leġislatura ġdida taqa' kollha kemm hi fuq spallejn il-Prim Ministru Robert Abela. Iżda s'issa Abela baqa' fommu magħluq dwar dan il-pass. F'dawn l-aħħar xhur l-irwol tal-Speaker kien fl-attenzjoni pubblika l-aktar meta der jippresjedi l-Kumitat tal-Standards li għandu il-kompitu li jiddixxiplina il-membri parlamentari li jiksru ir-regoli tal-etika u qabel ma twaqqaf l-uffiċċju tal-Kummissarju tal-Standards Farrugia kien ilu jilmenta li ma kellux seta li jieħu xi azzjoni biex jinvestiga d-dikjarazzjonijiet finanzjarji obbligatorji imresqa mill-membri parlamentari kollha.